Il-problema tal-mediċini out of stock hija realtà u allura l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem għaliex is-saħħa mhijiex biss essenzjali, iżda hija pilastru fundamentali ta' pajjiżna. Dan kien il-messaġġ li wasslu id-deputati nazzjonalisti Ian Vassallo u Claudette Buttigieg waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tlieta wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali. Ian Vassallo qal li bħalissa hawn bosta mediċini li jinsabu out of stock, mediċini li jintużaw minn ħafna nies, fosthom dawk li jibatu mid-diabete, l-ADHD u l-kura tal-kanċer fost oħrajn. Minflok ma jara li l-Maltin u l-Awċin kollha ikollhom kwalità ta' ħajja aħjar, Robert Abela irid iħalli lil kulħadd fil-għama. Saħansitra, kif semmejt ftit qabel, qas qed jaġġorna l-lista li suppost toħroġ kull nhar ta' tlieta. Hawnhekk għandna lista. Din il-lista hija ta' dati ta' kull meta ħarġet il-lista tal-mediċini out of stock ftul daw l-aħħar xhur u l-aħħar snin. Din hija lista li tul nhar ta' tlieta tiġi aġġornata. L-aħħar aġġornament kien fis-7 ta' Novembru. Ian Vassallo sostna li n-nuqqas ta' mediċini qed joħloq ansjetà kbira fost in-nies kif ukoll problemi tas saħħa mentali huwa żvela li kienet inbatet itra kmieni din il-ġimgħa sabiex issir laqgħa urġenti mal-Kumitat tas-Saħħa iżda baqgħu mingħajr risposta. Min-naħa tagħha deputat nazzjonalista Claudette Buttigieg qalet li f'artiklu tat-Times of Malta kien hemm ritratt li wera li din il-lista ta' mediċini kienet ġiet aġġornata fl-14 ta' Novembru, iżda meta marret tiċċekkja indunat li din kienet sparixxiet mill-website tal-Ministeru tas-Saħħa u allura dan kollu jindika li l-Gvern ta' Robert Abela għandu x'jaħbi dwar din is-sitwazzjoni. Hija appellat sabiex il-Gvern jieħu azzjoni b'mod immedjat għaliex fl-aħħar mill-aħħar huwa fil-ġid tal-poplu li tinstab soluzzjoni. Tkellmu mal-pazjenti waraw kemm serja is-sitwazzjoni ġo pajjiżna. Hija serja ħafna. U aħna qegħdin nappellaw minn hawnhekk lill-Gvern biex ma jkunx arroganti u biex jagħti widen. Però importanti nkunu nafu illi l-informazzjoni li qed nagħtu aħna hija pubblika. U l-aħħar darba illi ma kienx hawn mediċini out of stock, Robert Abela kien għadu mhux Prim Ministru ta' dan il-pajjiż. Giulia Falzon għal Net News.